Ġigant fil-volontarjat u xellugi ta' prinċipju li qalbu dejjem kienet marbuta maż-żgħir u l-vulnerabbli. Hekk ġie deskritt Charles Micheli li fl-etat ta' 68 sena ħalla din id-dinja. Fil-fatt il-ġimgħa wara nofsinhar bdiet tiġri l-aħbar ta' mewt l-attivist li tul ħajtu ħadem favur il-batut u li fl-aħħar snin spikkat ħidmietu fl-Alleanza kontra l-faqar u d-diskussjoni dwar ir-regolarizzazzjoni tas-suq tal-keram. F'ħajtu Micheli ħadem fost l-oħrajn ta' deputat editur tat-Torċa imma wkoll bil-bosta f'Istitut Fawdex u fl-għajnuna għal dawk f'riabilitazzjoni mid-droga. Franz Girxi, ħabib u eks kollega ta' Charles Micheli sa' mesnin 60, meta kienu jaħdmu fl-imkien il-Union Print, għal li Micheli minn dejjem kien ħsiebu fiż-żgħir, anke għal xogħol li trabba fil-faqar, qatt ma nisa minn fejn telaq. Ħadem ħafna, ħadem ħafna. Jien naħseb li Charles għandu tifla waħda, Vanessa. Imma mhux lila biss ħalla orfni, Charles ħalla eluf ta' nies orfni. Tal-nies li għaddew minn dbatijiet kbar. Kienu bosta li nħasdu bl-aħbar u waslu l-kondoljanzi lill-Martu, il-Kummissarju għat-tfal Pauline Micheli u lill-Qrabatu. Fost dawn il-Prim Ministru Joseph Muscat li stqar kif il-laqat ma' Micheli kienu joffru sfida, sfidi li però kienu jfeġġu minn argumenti ġenwini minn persuni bl-istess miri ta' ġustizzja soċjali. Kondoljanzi li waslu wkoll mill-Caritas li magħhom ħadem għal madwar 30 sena kif ukoll mill-Partit Laburista li nnota kif fil-waqt li kien jara fil-bidliet fi żminijiet Micheli baqa' sot favur il-vulnerabbli u sal-aħħar jimkien qed jitkellem mal-Gvern dwar proposti dwar dak li għandu jsir fil-qasam tal-kera f'pajjiżna. Il-vojt li ħalla Micheli huwa wieħed kbir, kif jixdu bosta li kienu jafuh u kif stqar magħna Franz Girxi. Skos kbir. Għax Charles kien fil-volontarjat. Il-volontarjat illum pjuttost jonqos minn kollox u minn kollimkien. Nixtieq li Charles imqar ħalla nofsu wieħed bħalu.